Il-Gvern ħabbar skema oħra li tinċentiva investiment f'solar farms b'kapaċità akbar minn megawatt. Dan b'investiment ta' 26 miljun euro fuq 20 sena. Dan tħabbar waqt konferenza mill-Ministeru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli fi ġnien il-Ġibjun fiż-Żurrieq. Fil-fatt, il-Ministru Miriam Dalli spjegat kif din l-iskema qed timmira li tinċentiva proġetti li joffru installazzjoni ta' aktar minn megawatt kapaċità totali ta' 16 megawatt. Il-Ministru Dalli kompli tispjega kif l-appoġġ finanzjarju permezz tal-feed-in tariff se jkun stabbilit mal-medja ta' 12 ċenteżmu u 7 millesmi għal kull kilowatt li jvarja skont il-kategorija ta' installazzjoni. Hija spjegat ukoll kif din l-iskema tikkumplimenta oħrajn eżistenti li tħabbru ftit ta' xurilu u li diġà hemm interess fihom hekk kif sa issa intalbet allokazzjoni li taqbeż l-4 megawatt peak. B'hekk issa il-Gvern b'kollox qed jinvesti 76 miljun euro fuq perjodu ta' 20 sena. Rajna din is-sena l-ewwel net li jkollna l-iktar skemi ambizzjużi, ġifieri meta qegħdin nitkellmu dwar l-allokazzjoni li qegħdin nagħtu għall-investituri li huma interessati, qegħdin nitkellmu fuq total ta' 47 megawatt li hija allokazzjoni ambizzjuża imma li qegħdin naraw li hemm interess qawwi għaliha. Intqal li dan kollu qed isir ukoll biex tintlaħaq il-mira ta' Malta għal kontribuzzjoni nazzjonali mis-sorsi ta' enerġija rinovabbli li bħalissa hija stabbilita għal 11.5%. Il-Ministru Dalli temmet tgħid li dawn id-deċiżjonijiet qed jittieħdu għaliex fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat ta' dan kollu se jfisser kwalità ta' arja aħjar, tkabbir ekonomiku u investiment fin-nies. Dak iħeġġiġna biex naraw li ninvestu aktar fl-enerġija rinovabbli u ninċentivaw sew lill-familji u anke l-investituri biex jimxu magħna din it-triq. Il-pubblikazzjoni tad-dettalji tekniċi u l-istedina għall-offerti jinsabu fuq is-sit elettroniku tar-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma u bħala avviż tal-Gvern. L-offerti se jkunu qed jintlaqgħu fuq perjodu ta' 3 xhur bejn is-6 ta' Awwissu sal-5 ta' Ottubru mill-istess regolatur. Fil-każ li jkun hemm allokazzjonijiet li ma jiġux eżawriti, se tingħata l-possibilità biex investituri alternattivi jitlu għall-allokazzjoni.